Il-Prim Ministru Robert Abela baqa' fdat mill-maġġoranza tal-Maltin u Lawċin. Dan der fl-aħħar Trust Barometer tal-Malta Today ippubblikat il-ħadd filgħodu hekk kif fih il-Prim Ministru kiseb iktar fiduċja milli kiseb fl-aħħar stħarriġ ta' Ottubru. Fir-rapportaġġ tagħha l-Malta Today tgħid Abela trounces Grek all around. 47.8% qalu li għandhom fiduċja fil-Prim Ministru Robert Abela biex ikompli jmexxi pajjiżna il qudiem. Dan ifisser li fuq riżultat diġà b'saħħtu xahrejn ilu Robert Abela reġa' żied il-fiduċja fost in-nies. Kienu biss 22% li esprimew fiduċja fil-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grek li f'Ottubru kien diġà kiseb la riżultat f'kemm ilu kap. Fil-fatt issa rkupra ftit żgħira għalkemm qatem kważi nofs in-nazzjonalisti nfushom li jgħidu li ma jiddikjarawx fiduċja fih. Dan ifisser ukoll li Robert Abela huwa fdat 25.8% aktar minn Bernard Grek. L-istħarriġ jgħid ukoll il-Prim Ministru huwa fdat iktar kemm fost in-nisa u kemm fost l-irġiel u huwa fdat iktar fost l-etajiet kollha u r-reġjuni kollha. Fejn jieħdu l-partiti politiċi hemm differenza ta' 12.2% favur il-Partit Laburista fost dawk li ddikjaraw il-vot tagħhom.